Grupp ta' studenti u tfal tal-iskola ġew premjati tal-lissena l-oħra ħadu se bħala parti mill-kampanja ta' 16 pa mil il-jum ta' attivizmu kontra l-violenza domestika u l-violenza għabbazi tal-ġeneru. Il-ħsib għara din l-inizjattiva, kill li tfal u zazah jiġu biex jesprimu li l-omifusom dwar imġibit li moru kontra d-dinjeta u drittijiet L-attività saret b'kollaborazzjoni bejn il-Kommissjoni dwar il-Violenza b'bażi tal-ġeneru u l-Violenza Domestika u s segretarjat Parlamentari għal-Reformi u l ugwaljanza B'kollox kienem 60 sottomissjoni ta' kidba u total ta' 187 xol ta' tpinġija. Il-Segretarju Parlamentari għal-Reformi u l ugwaljanza Rebecca Butiġiċ osservat kif din il-kompetizjoni saret avveniment importanti fil-kalendarju tal-Kommissjoni kif ukoll fil-kampanja tas-16 jum ta' attivismo. Ija ċennat għal kif reċerka li saret u rrit li minkeja li l ma tkun xe tessir fuqom, it tfal xorta jispiċaw vitmi. L-għanna ħari ta' dinni il kompetizjoni i il-li samene ta' zajra nrawhom fit tfal xe tfisser limħabba. imħabba L-imħabba ma jfistfissirx violenza għal da' ħafna li bħala għverret n f-kampanji ta' edukazzjoni. Minna ħat il-kommissarju dwar il-violenza bazi tal-ġenero l-violenza domestika Odri Friġieri għalet li t l-kampanji ta' arfin u ma part integrali tal-hid ma li il-kommissjoni. Ridna noħol u spazju. Jow ħanajtek ridna namlu stedina biex il-kol huma ikunu attivisti. Attivisti li jisemmu l Ila liex ħat muzajrwis biex jamal il-differenza fil-dinja